suppost ġodar fejn intħossok sigur imma l-ħsibijiet għandek bil-mod taqluk minħabba dawk in-nies li qalu li jħobbuk imma m'intix miġnun għaliex taf xrajt illum il-passat biss jirrenja xejn fuq il-futur il-gideb bħal dat sokkor li bil-mod jiklok jiġi jiġri t-tortijak bir-req u maħdum dan il-pjan ma lezzjus jixtiequ li jkisruk imma bħal donnu kindu ngħid li jittażal xejn għax dik il-karizma ġelek taħsibha darbtejn wara battalja jitbismulek jiġu għalfejn tagħhom kollox għaddej issa kollu għal xejn in-nies ta' madwarek jibdew iduru dak li ksibthom għanġ li nbidlu f'xagħat imdew iħufu il-marki issa b'qalbi mnibżak issa nibda għaliex dak li jiġri taħt idejn narċisista dejjem superjuri int ma teżistix jekk tipprova titkellem jgħidulek komplix u jekk tollif titleħnek meqjus aggressiv ir-raġuni ma dan id-dik ma teżistix dejjem huma l-isbaħ memħat fil-madwar l-arma prinċipali jħobb juża x-xitan tal-vittma jilagħbu u dejjem mirdum u meta jasal dak il-mument biex intqum dejjem jippruvaw jimmanipulaw bil-kliem dawn l-emozzjonijiet fal-logħba ċans fl-aħħar jiem jgħidulek li jem barra minti ħassib qatt naħseb dom biex intbaħt li issa kollu għal xejn in-nies ta' madwarek jibdew iduru dak li ksibthom għanġ li nbidlu f'xagħat imdew iħufu il-marki issa b'qalbi mnibżak issa nibda għaliex dak li jiġri taħt idejn narċisista xejn in-nies ta' madwarek jibdew